Żagħżugħ ta' 28 sena li fl-2017 kien ikkundannat 18-il xahar ħabs mill-Qorti tal-Maġistrati fuq attakk vjolenti fuq il-pudur ta' turista Ungeriża kellu sentenza tiegħu sospiża mill-Qorti tal-Appell Kriminali minħabba li meta wettaq dan ir-reat sesswali kien għad kellu 20 sena. Il-każ kien seħħ fis-sigħat bikrin tas-26 ta' Ġunju 2011 meta l-vittma kienet mixja fil-mini ta' triq reġjonali lejn niżla li tagħti għal San Ġwan meta Jurgen Zara miż-Żejtun ittanta lil-mara waqt li kien għaddej bil-karozza fis-sakra. Irnexxiela taħrab lejn il-Banli fi triq Birkirkara San Ġiljan. Iżda Zara ġera warajha ta' xeba u qattara ħojjiġa sakemm intervjenew xi nies fl-inħawi. Għalkemm ma nstabx ħati ta' stupru, Zara kien instab ħati ta' attakk fuq il-pudur tagħha li aġixxa b'mod indiċenti u li offenda l-mistħija tas-sess tagħha. Minn barra sentenza ta' 18 xahar ħabs, il-Qorti tal-Maġistrati kienet immultat ukoll lil Zara s-somma ta' 1150 euro, kif ukoll kienet ordnatlu biex iħallas għall-ispejjeż tal-qorti li kienu telgħu għal 1644 euro. L-avukati ta' Zara, Franco De Bono u Marion Camilleri, kienu appellaw mis-sentenza fejn argumentaw li fost oħrajn l-akkużi kienu saru b'mod esaġerati. Fis-sentenza tal-Qorti tal-Appell tal-ħamis, l-imħallef Consuelo Sherry Herrera konfermat dak kollu nstab dwar il-proċeduri fil-Qorti tal-Maġistrati għajra l-pjena. L-imħallef iddeċidiet li timponi sentenza nqas ibsa fuq il-fatt li r-raġel ma kellux passat kriminali u li kien għadu żgħir ħafna. Zara kellu sentenza ta' 18 xahar ħabs sospiża għal 4 snin. Il-multi u l-ispejjeż tal-qorti baqgħu kif kienu ordnati mill-Qorti tal-Maġistrati filwaqt li Zara tpoġġi taħt ordni ta' superviżjoni għal perjodu ta' 3 snin.